Daqqa oħra l-partit ta' Roberta Bela wara li ġie żvelat li l-aħwa De Giorgio qed ikomplu jimplikaw politiċi tal-Labor fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dawn l-akkużi serji u sa issa mhux sostanzjati saru f'dokument mibgħut lill-medja u firmat mill-aħwa Giorgio Alfred De Giorgio. F'dan id-dokument ta' 3 paġni l-aħwa jgħidu li t-talbit tagħhom kienu diġà tresqu għall-attenzjoni tal-Prim Ministru tal-Kummissarju tal-Pulizija kif ukoll ta' uffiċjali oħra tal-Pulizija fi Gradoli. Iżda skont l-aħwa De Giorgio qatt ma ttieħdet azzjoni. Dwar il-qtil ta' Caruana Galizia l-aħwa De Giorgio qed jallegaw li jafu b'mod dirett li l-verità kienet differenti minn dik li kienet impinġija u proġettata mill-uffiċjali tal-Pulizija u mill-politiċi laburisti. Allegaw ukoll li kien hemm sforz miftiem biex jgħatti l-kriminali vera li kommissjonaw dawn ir-reati. L-allegazzjonijiet tagħhom huma gravi immens fejn kitbu dan il-kliem. Nistgħu niġdu dwar l-involviment ta' persuni fosthom l-eks Ministru Chris Cardona u Keith Schembri, nistgħu niġdu dwar l-involviment tal-eks Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar u anke tas-servizzi segreti tajt din id-dikjarazzjoni. L-aħwa jagħmlu wkoll allegazzjonijiet il qatt ma smajna bihom qabel fejn jgħidu li qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2017 l-aġenti tal-MSS kienu ilhom isegwu lil Caruana Galizia u jirrapportaw dwar il-moviment tagħha għalkemm rondi viċin dara ma kinux isiru. L-istqarrija tispiċċa b'talba lill-President tar-Repubblika biex jintervjeni ħalli n-nies ikunu jafu l-verità għax qed jiġu imqarqa minn dawk illi għandhom influenza. L-aħwa De Giorgio għandhom jirrappreżenthom lill-avukati Noel Bianco u Leslie Kuxkiri.